L-għodwa tajba. Nilqakom għal-qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi U magħkom. miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Ċirillu tal-Ixandra. Twieled għal-ħabta tas-sena 376, daħal fil-ħajja monastika, ġie ordinat saċerdot u anki iktar il-qudiem fis-sena 412 Isqof tal-Ixandra. Kien bniedem illi kiteb ħafna bil-għaqal u defenda il-Knisja Kattolika, bniedem bravu, illi ta' ħafna u ħalla ħafna ġid fil-Knisja Kattolika, ħasem ukoll fil-Konċilju ta' Efesu. Miet fis-sena 444 u iktar viċin tagħna mbagħad il-Papa ħattru duttur tal-Knisja. Ringrazzjaw il-mulej ta' dawn il-qaddisin li għamlu tanġid fil-Knisja u li permezz tal-kelma tagħhom u tal-kidma tagħhom taw ukoll direzzjoni sabiħa lill-Knisja biex timxi tassew kif irida l-mulej. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla aħna nemmnu li l-Verġin Qadsa Marija hija Alla kif qawwa kbira għallem l-Isqof San Ċirillu. Għamel li niksbu s-salvazzjoni ta' dejjem bis-saħħa tal-inkarnazzjoni ta' Kristu ibnek li hu Alla u jekk jgħixu jissaltan flimkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Dan jgħid il-mulej għal 3 nubiet ta' Iżrael, 4 anzi, ma nreġġax lura kelmti. Għax huma bijaw il-bniedem ġust għal fidda u l-fqir għal 2 tiqrieq. Saħqu ras l-imsejkna ma' trab tal-art u għawġu triq tal-umli. Għax huma jidħlu għand l-istess żagħżugħa, sew liben sew missieru, biex isebilħu l-isem qaddis tiegħi. U għax ħdejn kull artal jimteddu fl-art fuq ħwejjeġ mirħuqin. U fid-dar ta' Alla tagħhom igelglu l-imbit ta' dawk li huma jimmultaw. U safrattant kont jien li qritthom ġens lamurin minn qudiemhom, minkejja li kienu li daqs iċ-ċedri, u l-qawwa tiegħu qawwa tal-ballut. U qritlu l-frott minn fuqu u sal-eruq minn taħtu. Kont jien li tellajtkom mill-Eġittu, mexxejtkom 40 sena fid-deżert biex tieħdu art ġens l-ammurin. Araw, se nroskom mal-art, kif jintras l-isfel karettun mobbi bil-qatet. Il-ħafif ma jibqalux ħila biex jaħrab, il-qawwi ma jwettaqx saħtu. Lanqas il-qalbini ma jsalva ħajtu. Min jaqbad l-ark ma jqafx fuq riġlejh, u minnu riġleħ ħfief ma jsalvax. Lanqas ir-rikkieb ma jsalva ħajtu. Mqarlaq wieħed fost il-qalbina ikollu jaħrab arwien dakinhar, oraklu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek.
kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi. Int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Jekk tintaqa' ma' ħalliel tissieħeb miegħu. Semek taqsam maż-żienja, f'ommok ftaħ tal-ħażen u l-sienek il-qerq jinseċ. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Kontra ħuk toqgħod paċpaċ, kontra bin ommok tqasqas. Dan int għamiltu u jien bqajt sieket. Forsi ħsibt li jiena bħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Ifmuha sewwa intom li tinsew l-Alla li ma naħtafkomx u ħadd ma jeħliskom. Min irod li sagrifiċċji ta' raddi l-ħajr dan isebbaħni lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Illum la twebsux qalbkom iżda jsimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien meta raruhu imdawwar b'ħafna nies, Ġesu ordna li jaqsmu għax-xatt ieħor. Imbagħad resaq fuq wieħed mill-kittieba u qallu: Mallem, tmur fejn tmur jiena niġi warajk. Imma Ġesu wieġbu: il-volpijiet għandhom l-erin tagħhom u l-asafar tas-sema l-bejtiet, iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu. Ieħor wieħed mid-dixxipli qallu: Mulej, ħallini l-ewwel immur nitfen il-missieri. Ġesu wieġbu: imxi warajja u ħalli il-mejtin jitfnu il-mejtin tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Xi kultant fl-Evanġelju naraw il-Ġesu qisu iġib ruħu ta' bniedem diffiċli. Ma jogħġbu xejn jew fit-tweġibiet tiegħu isu huwa diffiċli. U l-silta li qrajna llum mill-Evanġelju skont San Mattew għall-bidu tagħtina din l-impressjoni. Hawnhekk hawn tnejn min-nies illi jitkellmu ma' Ġesu tajjeb naraw u nifhmu x'qed jgħid Ġesu bit-tweġiba tiegħu. L-ewwel wieħed li kien wieħed mill-kittieba qallu: Mallem, tmur fejn tmur jiena niġi warajk. X'hemm isbaħ milli jgħidlu hekk? Illi lest illi jkun dixxiplu tiegħu u jmur kull fejn imur ikun miegħu. Imma Ġesu x'qallu? Qallu proset, feraħ. Ġesu qallu: il-volpijiet għandhom l-erin tagħhom, l-asafar tas-sema l-bejtiet, iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu. Qisu għall-bidu tgħid dana biex jaqtalu qalbu qed jgħidha. Imma Ġesu, u dan hu l-punt importanti, li jaraf il-moħħ u l-qalb, induna li dal-bniedem kien entużjast, brieda tajba imma ma jafx eżattament x'qed jgħid għal xi x'dieħel. U għalhekk Ġesu ried li jgħidlu ċar li hu m'għandux post fejn joqgħod, ħalli dal-bniedem ma jkunx imqarraq u ħalli jkun jaf b'mod ċar dak li jrid jidħol għalih. Ġesu qatt ma ħeba, dejjem qal affarijiet ċari. U għalhekk dak hu s-sens ta' risposta ta' Ġesu
li dal-bniedem irid jgħidlu ċar għal xiex dieħel meta jgħidlu tmur fejn tmur jiena niġi warajk. Imbagħad għandna ieħor li kien wieħed mid-dixxipli. U dana għallu Mallem mulej, ħallini l-ewwel imur nitfen lill-missieri. U xi wieġbu Ġesu? Ġesu tistenna li jgħidlu iva, mur l-ewwel tfen missierek, hekk sew għandna nirrispettaw lill-ġenituri, x'hekk? Ma x'jagħmel Ġesu jgħidlu imxi warajja u ħalli l-mejtin jitflu l-mejtin tagħhom. Tidher verament, tinħass verament insensittiva din ir-risposta li dan il-bniedem. Imma wkoll Ġesu hawnhekk jara il-moħħ u l-qalb. U jaraf li dan li qed jgħidlu dal-bniedem mhix propjament ir-raġuni għaliex ma jridx jimxi warajh, hija skuża biex ma jimxix warajh, biex jitlajja u ma jmurx mal-ewwel warajh. Fatt iridu nifhmu wkoll li nitfen lill-missieri ma tfissirx immur għall-funeral tiegħu, ma tfisser li noqgħod miegħu sakemm u jgħaddi għal ħajja ta' dejjem. Issa din hija ħaġa sabiħa. Meta wieħed jista' illi joqgħod mal-ġenituri u anki huma jikbru fl-età hija ħaġa sabiħa ħafna. Imma Ġesu għaraf ma kienx din ir-raġuni, din kienet skuża biex dan ma jimxix warajh. U għalhekk Ġesu jwieġeb kif wieġeb. U allura dan li naraw minn żewġ tweġibiet ta' Ġesu huwa l-ewwel nett li Ġesu jaraf il-moħħ u l-qalb. Ma jifqax fuq il-kliem li ngħidu jew li jisma' fil-bidu. U għalhekk huwa importanti li aħna fit-talb tagħna niltaqgħu ma' Ġesu u nqegħdulu qudiemu dak li għaddi minn moħħna, dak li għaddi minn qalbna, b'talba biex hu jurina tassew it-triq it-tajba. Għax fil-fatt Ġesu jafna aktar milli aħna nafu lil nfusna. Imbagħad Ġesu hawnhekk li qed iħeġġiġna huwa biex nagħmlu għażla ċara li nkunu dixxipli tiegħu. Għażla li aħna nagħmlu b'entużjażmu imma b'realiżmu u mingħajr kompromessi. Li aħna nimxu warajh għax nafu illi hu jurina tassew it-triq it-tajba. Kultant jista' jiġrilna aħna f'ħajjitna li nqedu xi ħaġa qablu jew xi ħadd jiġi qablu. Ma Ġesu jħeġġiġna biex Alla jiġi l-ewwel u biex aħna nimxu tassew warajh b'għażla ċara bħala id-dixxipli tiegħu. Jew nitolbuh illum il-mulej, nitolbuh biex aħna nkunu tassew dixxipli tiegħu li nimxu warajh il għaliex aħna konxi li fih insibu it-triq, il-verità u l-ħajja. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla f'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x'għandha l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Ċirillu tal-Ixandra illi tant ħadem biex jiddefendi l-fidi kattolika, għatina mulej il-grazzja li aħna dejjem ninżlu aktar fil-fond ta' dak li nemmnu u nkunu insara konvinti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta.
nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li huma vittmi tad-droga biex tgħinhom ħalli joħorġu mill dan il-vizzju bl-għajnuna ta' ħafna nies u jsibu tassew ħajja sabiħa fil-paċi u fil-ferħ, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina biex nkunu l-kol strumenti tal-paċi tiegħek u speċjalment niftakru wkoll f'dawk il-popli bħal poplu tal-Ukrajina u popli oħra li qegħdin ibatu minħabba il-vjolenza u l-mibeda, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu wkoll għall-poplu tal-Afganistan fejn kien hemm it-terremot ukoll biex huma jsibu n-nies ta' hemmhekk isibu l-għajnuna li jeħtieġu f'dan iż-żmien diffiċli, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għalina l-koll biex dejjem nożżu il-ħajja f'kull mument tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem biex tilqaħħom fih danek tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikun joġbok o Alla s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna nofrulek fit-tifkira ta' San Ċirillu tal-Ixandra biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u nofrulek lil nfusna kollha kemm aħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ċirillu tal-Ixandra int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek linnu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit. Imbierek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takan mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddejt tiegħek minn għammi jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħolhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ċirillu tal-Alexandru l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u laqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dubiet tad-dinja. Dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu il-ħobbs ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mallem tagħna. Ħalli fit-tifkira ta' San Ċirillu tal-Ixandra nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Bħalissa il-Knisja f'Malta u dik madwar id-dinja tinsab f'mixja biex tisma' id-diversi esperjenzi u idejat tan-nies sabiex tirrifletti u tifhem kif tista' tkompli twassal il-ferħ tal-Evanġelu illum. Din il-mixja flimkien fil-Knisja tissejjaħ Sinodu. Il-Papa Franċisku qed jistidinna il-koll biex nieħdu sehem f'dan il-proċess biex tissaħħaħ l-għaqda, il-parteċipazzjoni u s-sens ta' missjoni fil-Knisja. Int tista' tagħti s-sem tiegħek f'dan id-dialogu billi żżur knisja.mt/sinodu jew billi tibgħat email fuq sinodu@maltadiocese.org. Nofru dan ir-rożarju illum għal dawk li huma vittmi ta' droga biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu ħalli jirkupraw ħajjithom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għallik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna min-nar tal-infern, ħu ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dinubietina bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen.
Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri satnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Sema lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen.
Gloria lil Missir u lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern, u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Gloria lil Missir u lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern, u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misterju tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe preżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen.
Sima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern. Hu ġeneru kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħni xi tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern hu ġeneru kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina
La daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għamil. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijo Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana min. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem għamil. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tax bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dija marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li Sammiki l-Arkanġlu itħolejna fit-taqbida kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti żina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arwus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preca. Itlob għalina. Beato Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. San Cirillo tal-Ixandra. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq dor jissaħa fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.